Meta kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat nazzjonalista Robert Arrigo, il-Ministru George Pulicino qal li bejn Novembru 2011 u Jannar 2012 huwa impjega 4 persuni f'karigi ta' fiduċja. Dawn l-4 persuni ġew impjegati mingħajr permessi tal-ITC bla ma ġew intervistati jew ħarġu avviżi fil-gazzetti. Wieħed minn dawn l-4 persuni magħżul apposta mill-Ministru George Pulicino huwa l-perit Arterapap. Huwa ser ikun qed jitħallas salarju ta' 6,000 euro fix-xahar li jfisser somma rekord ta' kważi 1,500 euro fil-ġimgħa, appart il-290 euro kull xahar fell-allowance għall-karozza u mobile imħallas. Arterapap huwa mitħlasew tal-Ministru George Pulicino. Ġej minn familja li hija kostitwenti ta' George Pulicino fuq l-10 distrett, huwa mitħlasew tad-Dar Ċentrali u kellu kumpaniji ta' periti li l-uffiċċju tagħha kien f'Taslima. Il-partner tiegħu fid-ditta ta' periti Xwiereb and Tapap Architects huwa l-perit Martin Xwiereb. Martin Xwiereb huwa persuna mitħla ħafna ta' Richard Kakija Caruana. Kien il-perit personali tiegħu meta fis-sena 2002 ressa applikazzjoni biex jagħmillu swimming pool fil-villa tiegħu fl-Imdina. L-istess perit imbagħad qabbad biex joħsib l-iżvilupp ta' Dar Malta bi spiża ta' aktar minn 21 miljun euro. L-ingaġġ ta' Apap mal-Ministru Pulicino ftit li xejn jagħmel sens. Għaliex fl-istess ħin li l-Gvern qal li jrid inaqqas l-ispiża minn fuq l-impjegati mal-Gvern, George Pulicino daħħal miegħu pensjonant illi ta' 10 darbit aktar mill-pensjoni medja li jieħdu pensjonanti oħra bħalu.